refuġjati jiġu għal-mistri raba xingat bis riservat tal-isniter u il-klib tal-kaċċatur żmien il-gamim wara moħrit naħdem fiskit l-aħħar bidwi f'wid il-Ghasel u Bebbuxi u fjuri satar minn ġol blar jinżlu f'wit il-Ghasel jiġu nar taħar kien staġun xot kien batal frott u għal-ħidmiti xi prezz dan l-aħħar naħdem fiskit l-aħħar bidwi f'wid il-Ghasel u l-aħħar bidwi f'wid il-Ghasel u Grazie. Proset ta' sew hemmhekk fakritna fil-kantant Mibkis da żgur qatt minsi Semi Bartolo flimkien naturalment mal-grupp tiegħu New Quarry. Semi Bartolo sfortunatament ukoll kien ħallina feta żgħira, però ir-recordings tiegħu żgur li ser jibqgħu magħna għal ħafna u ħafna snin bħal din li għadna kemm smajna issa l-aħħar bidwi f'wit il-Ghasel. U ngħidilkom jiena wkoll illi din is-sinjorina l għandi ħdejja l-vuċi tagħha qatt irrikum ukoll jibqa' jidwi għal ħafna u ħafna snin. Għasa tkun waħda mill-vuċijiet l-aktar popolari u tajbin li qatrat il-Gżejjer tagħna tal-Malta u Għawdex. Proset ta' sew mill-ġdid u nawguralek ħafna l-futur. Intan sena qilbu issa għal xi ħaġa oħra fil-fatt sena qilbu